Żewġ persuni kellhom jiġu rikoverati l-isptar Mater Dei wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku f'San Pawl il-Baħar, inċident li seħħ fi triq il-Mosta u li fih kienu involuti 4 vetturi. Il-Pulizija tad-Distrett marru mal-ewwel fil-post fil-waqt li waslu wkoll ambulanzi u membri tal-Protezzjoni Ċivili. Fil-ħabta kienu involuti vettura tal-Amlakija misjuqa minn raġel ta' 60 sena li jgħix in-Naxxar u li fija kien hemm mara ta' 59 sena. Vettura Daċja misjuqa minn raġel Taljan ta' 29 sena li jgħix Żewġ u Mazda misjuqa minn raġel ta' 25 sena residenti in-Naxxar. Karozza tat-tip Chevrolet li kienet ipparkjata ġarbet xi ħsarat wara li ntlaqtet minn vettura konsegwenza tal-istess inċident. L-ambulanza ħadet lill-mara u lit-Taljan l-isptar għall-kura meħtieġa. Iktar tard il-mara li kienet passiġġiera fil-Kia ġiet iċċertifikata li kellha ġrieħi ħfief filwaqt li żagħżugħ Taljan li kienet isuq id-Daċja ġie ċertifikat li ndarab gravi. Il-persuni l-oħra involuti fl-inċident ma sefrew l-ebda ġrieħi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett.